L-Awtorità Maltija għas-Servizzi Finanzjarji ħarġet dokument imsejjaħ Service Charter li se jgħin lill-applikanti waqt li jkunu għaddejjin bil-proċess biex jakkwistaw il-liċenzja tal-awtorità. Dan se jwassal biex jiffaċilita il-proċess ta' awtorizzar biex kumpanija tkun illiċenzjata ma' din l-awtorità. Spjegat aktar dwar dan l-uffiċjal fih dan l-MFSA, Claire Farrugia. Fej aħna prattikament qegħdin ngħidu li ovvjament qegħdin naraw li l-kriterji meħtieġa biex l-applikant ikun jista' jibda jopera u anke biex imbagħad ikun jista' jibqa' liċenzjat jiġu sodisfatti tul sakemm idum awtorizzat. Hija spjegat kif dan id-dokument ħareġ wara konsultazzjoni mal-industrija. Din l-għajnuna hija meħtieġa biex il-proċess ta' applikazzjoni ikun wieħed effiċjenti. Aħna naċċertaw ruħna li anke l-element ta' konsistenza meta qed nittrattaw l-applikazzjonijiet li jaqgħu taħt l-ambitu tal-MFSA ikun iktar b'mod konsistenti.